Fl-okkażjoni tal-festival tal-ktieb fuq il-campus illum se nitrattaw biċċa xogħol oħra illi kellna fis-sena 2020 illi titratta suġġett pjuttost legali. The Ombudsman Remedy in Malta isegwi l-mistoqsija Too Soft to Take on the Public Administration tal-huwa l-għanet insellem l-ħabib tijaj il-Dr Ivan Mifsud, dekan tal-Fakulta tal-Liġi fl-Università ta' Malta. Grazie, insellem l-ek Robert, insellem l-kull me jtisegwi u koll. Dinja, dan għattini biex najdu għek monograf, 50 fi spazju ta' 4 snin. Ekku. Ottubru 2020, naturalment dan huwa suġġett tal-qalbek doppjament. Ħafna. L-għanet, l-għallok, tajjeb najdu l-inti rib ħafna l-Liġi Amministrativa. Speċjalità tiegħek hija l-liġi amministrativa. Però intu wkoll rib it-tema tal-Ombudsman għaliex għext. Iva, eżatt. Jiena mela l-Ombudsman. L-istorja bdiet kont għadni fil-kors tal-liġi fil-1999. Bażikament kien hemm call for applications, kont qed nispiċċa l-kors, ma kellix pjanijiet konkreti se nagħmel wara. Ovvjament tibda tfittex job jew whatever fejn se tisfar rasek bażikament. U kien hemm call for applications għall-Ombudsman, se jiena dejjem kont kif attenti. Il-liġi amministrativa. Iffissat fil-liġi kostituzzjonali u amministrativ. Amministrativ iktar mill-kostituzzjonal. Ekku, għadni sal-lum. Meta ħarġet din il-call, il-laħwa, first class, bdejt naqra insomma u hekk fuq. U iktar ma qrajt, iktar ħassejt li di tappella lija. Applikajt, intażilt, għamilt 13 sena naħdem għall-Ombudsman. Ħalli nieħu spunt, għadek kemm ma kienx antiċipata din, għadek kemm osservajt, il-liġi amministrativa aktar minn dik kostituzzjonali. Issa aħna fil-fakultà tagħna, il-liġi kostituzzjonali tiġi malma fl-ewwel sena, imbagħad il-liġi amministrativa tiġi malma fit-tieni sena. L-istudent jibda jinduna hekk anke fil-bidu tal-ewwel lectures fit-tieni sena fil-liġi amministrativa li hemm ħafna commonalities. Però fl-istess nifs inti għamil din id-distinzjoni b'mod mill-aktar fin. Għaliex? Iva, għas-sempliċi raġuni meta ngħidu l-kostituzzjonali hija iktar ġenerali fis-sens il-kostituzzjonali għandek bħalma ta' fin tiegħek għandek id-doctrines differenti, separation of powers, rule of law li wkoll għandhom xi jaqsmu mal-amministrattiv. Imma l-Kostituzzjoni titratta l-istat u tliet elementi, ġifi għandek il-ġudikatura, l-esekuttiv u l-leġislatura u l-interplay bejnietom u r-regoli il-doctrines fundamentali tagħna. Meta tidħol fl-amministrattiv, mela qed nikkonċentraw fuq l-esekuttiv. Però nkun korrett ngħid li jiena ma nistax nifhem sitwazzjoni fejn nista' nħoss nikkomdu nopera fil-liġi amministrattiva jekk jiena ma eżawrejtx il-prinċipju kollha fil-qafas kostituzzjonali. M'għandix dubju li għandek raġun, imma l-biċċa xogħol. Wara tinkwetha l-distinzjoni. Ma tistax inti tagħmel kollox f'kompartment isek titfa' kollox f'kaxxi differenti. Ġifieri, però jiena personalment kull meta ngħid huwa waħda hija linkjata mal-oħra. Anke jekk nieħdu qasam differenti, bħal pereżempju it-taxxa, avukati, studenti, imorru barra jispeċjalizzaw fil-liġi tat-taxxa. Ma liġi tat-taxxa, again, marbuta ma' xiex, ma' l-amministrattiv u ma' l-kostituzzjonal. Everything goes back to basics. Forse l-osservazzjoni però l-amministrattiv bħala suġġett, minn meta kienu jgħalmuna fit-tieni sena, kien il-fissazzjoni tiegħi. Il-punt tiegħi però forsi hawnhekk qegħdin naqblu huwa illi inti ma tistax tħossok komdu topera fil-qafas tal-liġi amministrattiva jekk m'intix komdu fil-qafas kostituzzjonali. 100%. Ħani ġewwa suġġett. Qed nitkellmu l-Ombudsman. Is-saħħa tal-Ombudsman tibqa' waħda li hija ritu matriċ. Issa forsi għandek ħsibijiet oħrajn. Illi għalmen ma nistax nara li huma esposti fil-ktieb jew jiena għadni ma m'għandhomx. Is-saħħa tal-Ombudsman tibqa' waħda li hija morali. Iva. U allura aktar milli legali hija waħda morali. Ekku. U allura jista' jservi ta' ċensura pubblika, bla dubju ta' xejn, fuq l-eżekuttiv, però fl-aħħar mill-aħħar id-deċiżjoni tiegħu ma jrobtux. Għandha tibqa' hekk is-sitwazzjoni? Iva, 100%. Mela tibqa' m'hemmx dubju. X'inhi? Għati dal-komfort. Le, jien m'għandix dubju li l-Ombudsman
mandux ikollu poteri esekutivi, mandi lebda dubju ta' xej. U jekk jiena għejna mill 13 sena naħdem mal-Ombudsman. F'dawk it 13 sena rridu ngħidu l-Ombudsman mhux Malta biss jeżisti. L-Ombudsman jeżisti fil-pajjiżi tista' tgħid kważi tad-dinja kollha. U kont immur konferenzi u niltaqa' ma' Ombudsman oħra u staff minn Ombudsman oħra, il-qudiem fil-karriera tiegħi. Persi kont wieħed iktar mill-anzjani, kont imur anke nittrenja iż-żgħar f'uffiċċji tal-Ombudsman oħrajn, ġifieri kien ikollna inizjattivi hekk ukoll, ġifieri d-dort mhux ħażin. Imma l-Ombudsman anke jekk tkellimhom jgħidulek le l-Ombudsman għandu jibqa' kif inhu, jekk tgħidhom do you want executive power, ngħidulek no, u ngħidlek għalfej. Għax kif l-Ombudsman ittieħ executive power ma jibqax ombudsman isir tribunal. Mbagħad la jsir tribunal jitlu l-formalitajiet u mbagħad jitlef il-vantaġġi tiegħu, il-vantaġġ morali tiegħu. Ġifieri weġibtni, mela dan il-ktieb mhuwiex tentattiv biex tikkonsolida, iktar milli tikkonsolida mhix il-kelma adatta. Biex testendi ejja ngħidu hekk. Jew tieħu il-virus tal-Ombudsman fil-kamp deċiżiv. Laqgħa' xejn. Ma kienx dan mhuwiex tentattiv sottili. No, laqgħa' xejn. Mela it-title ara t-title li jgħid kollox. Too soft a take u ġew fil-ktieb. No, imma too soft a take. Imma mbagħad taqra l-konklużjoni. Trid tara l-konklużjoni fil-conclusion. Nittqaw too soft a take, jiena night straight and plain ġifieri, u mhux se naqra l-conclusion ġifieri, imma il-conclusion hija illi l-Ombudsman il-poteri għandhom jibqgħu kif inhuma. Għandu jingħata iktar appoġġ mill-istituzzjonijiet għax mhux dejjem jingħata l-appoġġ li jkun ħaqqu li jkun ħaqqu, imma inti biex tasal hemmhekk l-ewwel trid tispjega l-Ombudsman x'inhu, x'jagħmel u x'inhi l-filosofija tiegħu. U inti trid tikkonvinċihom la darba inti jew l-Ombudsman ha, l-Ombudsman jikkonvinċi lill-stakeholders għalfejn qiegħed hemm li mhux hemmhekk biex joqgħod itelfek, biex joqgħod idejqek, joqgħod issindikalek, eċetera, eċetera. La darba inti tasal hemmhekk u mbagħad in-nies iġibhom on board. U ġibhom on board mhux għax iġġalhom jobdu dak li jgħidulek, imma għax tkun ikkonvinċejthom. U dak huwa dak huwa dik hija l-arma tal-Ombudsman. Però infine jiddependi mir-reċipjent. Ġifieri inti jista' jkollok Ombudsman li huwa kapaċi jaf xogħlu, però fl-aħħar mill-aħħar jiddependi kemm il-parti l-oħra hija propensa li tilqa' dak li jgħidu. Dependi fuq it-tnejn. Inti titkellem dwar collaboration. Exactly. Il-kelma collaboration tuża b'mod intenzjonat. Aha, definitely, 100% ħanibdew minn hekk. Mela trid tiġi mit-tnejn, irid ikollok ombudsman tajjeb. Ombudsman tajjeb mhux biss persuna ta' esperjenza u li jkollha ċertu insight fl-affarijiet u li jkollha insomma, imma tajjeb persuna. Aw ombudsman kompetenti irid ikun persuna li kapaċi tisma', li għandha l-paċenzja u li kapaċi tikkomunika u tikkonvinċi. Okay. Dik waħda, ovvjament, u mbagħad it takes two to tango. Mela min-naħa l-oħra jekk issib xi ħadd ma jimpurtanix, għamel li trid, daħħalni l-qorti, mill-qorti business max, mill-qorti tornali, u mbagħad m'għandekx ċans. Ma dam inkunx issib, jiġifieri. Issa l-collaboration tiġi, communication, collaboration. L-Ombudsman mhux l-għadu tal-amministrazzjoni, jikkollabora fis-sens, ok, jinqala każ, tinqala kwistjoni, ejja niddiskutuha. Għajd li x'ġara, għajd li x'maġarx, u jekk tara statistikament, il-maġġoranza tal-każijiet ma jintrebħux quddiem l-Ombudsman. Ok, mela ferm il-prinċipju li dan il-pubblikazzjoni mhijiex intisa biex tiznatura il-rwol tal-Ombudsman, fil-sens l-Ombudsman il-rwol tiegħu jibqa' wieħed ta' rakkomandazzjoni. Mela hemmhekk jidher il-prinċipju huwa ċar. Paġina 15, inti issa jaħlu a critical collaborator. Jifieri jekk insen ikkollabora miegħek, allura diġà inti qed tikkonċedi għal relazzjoni tuwej. Iva. U jista' jkun ukoll allura li ġala darba qed nikkonċedu li jsen ikkollaboraw. Ifisser illi jiena rrid inti kbiċċa u inti t-tieni biċċa. U jfisser ukoll allura illi l-konklużjoni tista' tkun x'imkien fin-nofs. Ara fejġi. Mela f'ċirkostanzi fejn ir-rakkomandazzjoni tal-Ombudsman tkun waħda ċara, inekwivoka
u ridin ftijem. Allora, il-recipient, il-persuna li għas-sujġett għal-complaint, l-amministrazzjoni pubblika, ġala darba ħna din nitkellmu fl-ambitu ta' critical collaboration. U allora critical collaboration, mod impliċitu, il-kollaborazzjoni, iva, hemm kollaborazzjoni, però tista' twassal għal x'imkien fin-nofs. Allora jista' u aċċettabbli għalik illi l-amministrazzjoni tieħu l-pożizzjoni tgħid isma' iva, għalhekk. L-ombudsman għandu l-pożizzjoni tiegħu, nirrispetta dik il-pożizzjoni tiegħu, però jiena ma jidhirlix li għandi naddotta dik il-pożizzjoni, ferm dan l-iter ta' kollaborazzjoni, se niddipartixxi ftit mill-pożizzjoni tiegħi, però mhux se naddotta dik tal-ombudsman, ħammur x'imkien fin-nozz. Hija aċċettabbli għalik dik? Jekk jistgħu, mela, jekk l-amministrazzjoni tista' tiġġustifika l-pożizzjoni li tieħu, iva. Ma' min tiġġustifika? Ma' min. Mela, l-ombudsman jaħdem, mela, l-għonet ma' l-ombudsman, it-tieni ma' l-pubbliku wkoll. Jekk l-ombudsman, mela, ejja ngħidu għandek kap ta' dipartiment u għandek l-ombudsman. Il-kap ta' dipartiment jieħu pożizzjoni b'reazzjoni mar-rapport u rakkomandazzjoni tal-ombudsman. L-ombudsman jekk ma jidir, jekk ma jaqbilx ma' dik il-pożizzjoni u l-kap ta' dipartiment jibqa' jisostni tiegħu, l-ombudsman mbagħad jista' imur oltre. Imur għant il-superjuri, imur għant il-ministru, per eżempju, u mbagħad wara il-ministru jista' imur għant il-parlament, jiktieb rapport il-parlament, jista' jaħroġ press release. Mela, dak il-kap tad-dipartiment irid ikun f'pożizzjoni li jiddefendi l-pożizzjoni tiegħu. Jekk ma jħossux li huwa fuq art solida, on solid ground, u ma jistax jiffaċċja il-pressure li ħajkollu, mela hemm xi ħaġa ħażina. Imma jekk l-ombudsman, jekk il-kap tad-dipartiment jgħid, iva, jien konvint mill-pożizzjoni li qed nieħu ħanibqa' nsostniha, no matter what, u nista' niġġustifika jekk jiġu tal-gazzetti ngħidilhom għalfejn, u jekk jagħmel rapport il-parlament, ikun hemm parlamenti question, whatever, jirrispondi, mela it's okay. Għandna sistema ta' checks and balances, ma ninsewx. L-ombudsman dejjem għandek il-checks and balances. Għandek chapter 3 jitkellem. Checks and balances. Il-checks and balances huma jekk l-ombudsman jiżbalja, jekk l-ombudsman jasal il-konklużjoni ħażina, jekk l-ombudsman ma jifhimx is-sitwazzjoni, mela għandek counterbalance. Il-counterbalance. Jgħidlu le għandek żball, jekk tassos. Il-counterbalance però għadek hija torbita ma' żewġ players, jiġifieri il-counterbalance jgħad bejn semaj il-suġġett. L-entità amministrativa li jassuġġetta għal-complaint u l-ombudsman li jgħat jirrakomanda. Ġifieri hemmhekk għandek bilanċ għaliex wieħed jista' jipprova allura jekk qed nifhem tajjeb dan l-insegnament, wieħed jipprova jinneutralizza l-pożizzjoni tal-parti l-oħra. Però m'għandekx checks of balance kif nifmuh fil-kamp kostituzzjonali illi xi ħadd indipendenti minn imkien, jiġi nifmuh il-Parlament jiena għaliex kien hu li xpruna dan kollu, illi jintervjeni hu b'mod mill-aktar. Ejja ngħidu hekk, għaliex indipendenti, però minn saf differenti. Mela, il-Parlament jista' jintervjeni, jekk l-ombudsman huwa uffiċjal tal-Parlament. L-ombudsman jirrispondi lill-Parlament, jirrapporta lill-Parlament, għandu l-annual report, għandu l-ombudsman jitla darba fis-sena jiġġustifika l-ombudsman u jitkellem mal ikollu taħdita sħiħa mal-membri tal-Parlament dwar x'qed jagħmel xogħlu x'mamilx, eċetera, eċetera. U mbagħad apparti dik, jekk jagħmel rapport jew jekk meta l-Parlament irid jistgħu jintervjenu. Appuntu, u l-liġi taħseb għal dan. Però dan ma tantx jiġri fil-verità. Ma tantx jiġri, mela ħa ngħidlek, mela jiġri skont kemm jixtiequ li tiġri min-naħa tal-Parlament. Però meta kellna sitwazzjoni fejn l-imħallef emeritu sajt Pudiċino kien ombudsman u deher li sab reżistenza minnaħa tal-Ministeru żmien ta' Manuel Malija. Iva. Fuq il-kwistjoni tal-promotions tal-armata. Dana il-Parlament ma dalx fiha dan qabad u mar qudiem il-qorti. U l-qorti tagħtu raġun. Mar qudiem il-qorti ma mhux fuq rakkomandazzjoni. Mar qudiem il-qorti għas sempliċi raġun li talab l-informazzjoni. Parti l-oħra ma tax. Il-liġi qed il-poter li jieħu dik l-informazzjoni, il-gvern ma tajlux, allura mar
u dim il-qorti biex il-qorti torna lina ta' dik l-informazzjoni. Mhux fuq il-merti tal-każ. Nabru, però infine, allura il-kamp residuali jibqa tibqa l-qorti mhux il-parlament. M'għandix dubju. U hekk għandu jkun? Hekk għandu jkun fis-sensi jiena f'moħħi l-qorti mela aħna qed nitkellmu dwar alternativi, alternative justice. Jiena f'moħħi il-qorti tkellem f'kuntest ta' checks and balances. Iva, iva, iva. Il-qorti kif inhuma l-affarijiet, il-qorti tibqa il-mainstay tal-ġustizzja. Imma ġara darba li dan huwa l-state of play ġej mill-parlament. Għaliex? Għaliex inti infine għandek l-Ombudsman huwa uffiċjal tal-parlament. L-eżekuttiv huwa awtorizzat mill-parlament. Wara fl-aħħar mill-aħħar inti tista' jkollok bottom line fil-parlament. Mela fil-ktieb insemmu mhix xi ħaġa li vvintajta jiena, hija xi ħaġa li sirt naf biha again ġifieri minn barra minn Malta. Illi l-Ingilterra, per eżempju, għandhom kumitat apposta illi fejn ikun hemm daw il-bottlenecks. Semja. Imur il-każ imur quddiem dan il-kumitat. L-Ombudsman irid jiddefendi l-każ il-pożizzjoni tiegħu quddiem dan il-kumitat, jekk jirnexxilu jikkonvinċihom illi għandu raġun, again, checks and balances. U li l-gvern jew l-amministrazzjoni għandha tort, mbagħad huma jgħidu ok, you convinced us. Mbagħad jibatu għan-naħa l-oħra u jgħidulhom issa inti x'se tagħmel, x'mamilx għalfejn ma implementax dik ir-rakkomandazzjoni. U taħdem tantu hekk li hemm każijiet l-Ingilterra illi meta tasal dik l-istadju u dawn ikunu ġifieri aw jien niftakarni meta kont għandi ftit riċerka snin ilu. Issib anki transcripts online, il-kapit tad-dipartimenti ma jkunux jidu jidru ta' quddiem dan il-kumitat. Kif ikun jafu li ħajbat li hom il-kumitat, hupp! That's it, jimplementa. Però frankament. Ma ħlażab jimplementa, un bakkik verament jemnu li għandhom raġun, bat jitilaw quddiem il-kumitat. Però frankament dik hija situazzjoni ferm iżjed trasparenti minn tagħna, għaliex għalmenu l-Ombudsman, bid-dovut rispett lejh, qed jiġi espost. Iva. Fil-sistema tagħna l-Ombudsman għajla jista' jiġi espost, dik hija sistema fejn l-Ombudsman jiċċallenġi wkoll. Għalhekk iva, u għalhekk jiena favur daw is-sistemi, iktar ma jkun hemm di kif attenti iktar ma jkun espost, it can work either way. Ekku. Mela ittieħ il-pubbliċità li għandu bżonn. Imma fl-istess ħin iżommu accountable. Kulħadd u għandu jkun accountable għallin għallemin. Naqblu, paġina 13 tgħid illi kien hemm żmien, possibilment, mela għandi nifhem mill-esperjenza tiegħek personali, fejn l-istituzzjoni was less appreciated. Naturalment, meta kont qed tikteb hekk kellek xi ħaġa f'moħħok. Mela, ma niftakarx xi ktibt page 13. Li ħanarax, ma niftakarx onestament xi ktibt fil-page. Kuntest fejn... 13 naħseb l-introduction. Għadna fl-introduction hawnhekk fejn li over the years have generally held the in high esteem, but there were times it was less appreciated. Mela, jiena kelli the end result being the general public is the biggest loser. Mela, l-ewwel ma ġara fil-roundabout early, very early 2000s. Kien għadu taħt l-Ombudsman l-ewwel wieħed, Sur Joe Samut. Ekku, fejda delu Sur Samut u kellu raġun, ġifieri naħseb li kellu raġun, li delu li r-rakkomandazzjoni tiegħu qed jiġu injorati. U damar għand tal-gazzetti, ma semmux imma l-gazzetta waħda mill-gazzetti Ingliżi, insomma, li tippubblika bil-lingwa Ingliża, u ta' intervjuż ħieħa għadni niftakar kienet kellu mhux double page, kien mhux imkien ma nafx kienet full page żgur ma nafxux double page. Eħe, u qal u qatt jilmenta fuq dawn l-affarijiet jiġifieri. U timing kien naqra kien ħaddem moħħu l-Ombudsman, l-Ombudsman juża. L-armi li għandu a dispożizzjoni tiegħu. Waħda minnhom hija publicity. U publicity meta jekk tagħmel il-pubbliċità wara elezzjoni ħadd ma ħajtik għalhekk, imma jekk tagħmel il-pubbliċità qabel elezzjoni jew qabel xi referendum, hemmhekk iktar jagħtu każek għax iktar toqroshom fil-laħam il-ħaj. Ġifieri, u dik kienet waħda mis-sitwazzjonijiet fejn l-Ombudsman mar l-ewwel darba li qatt mar fil-pubbliku u fetaħ beraħ l-affarijiet kollha ġifieri. Imma twerk da. It worked għax il-gvern. Il-gvern, l-għonet il-gvern ħassa, l-ewel kien hemm żmien ippruvaw forsi jakkużaw u jirreżistu daw l-affarijiet. Imma mbagħad, eventually tawħ l-attenzjoni li kellu bżonn waħda u t-tieni apparti dik ħareġ ta' raġel mal-pubbliku.
jina niftakar nies iċemplulna u jgħidulna għalmenu hemm organizzazzjoni, teżisti istituzzjoni hawn Malta illi mhijiex just yes men. Dik kienet li kelli f'moħħi. Paġna 27 titkellem dwar il jew għalmenu ta' tiħjil biex il-ġurisdizzjoni tal-Ombudsman kważi kważi titwessa jekk dejjem fi. Iva, aha. Saħan sitra tgħid li anke entitajiet li mhumiex governattivi iżda huma privati, però jipprovdu servizz pubbliku. Donnhom dawn għandhom ikunu jaqgħu taħt il-kappa tal-Ombudsman. Ekku, again, tagħmel distinzjoni bejn li tagħti servizz pubbliku jew inkella li tagħti servizz lil pubbliku. Għandha tagħmel differenza? Skur li tagħmel differenza, naħseb servizz lil pubbliku kulħadd jagħti. Anki notar f'uffiċċju privat, ora notar huwa uffiċjal pubbliku minnu. Ninsew eħażert li ried ngħid huwa tabib, ha, tabib, ha. Jew engineer, whatever, accountant, whatever. Aha, avukat. Aha. Dawk jagħtu servizz lil pubbliku, anki ħanut. Mela minnu dawk. Le, mhux hekk. Servizz pubbliku. Issa din inqalet li hawn iddaw mhux affarijiet li vvintajthom jiena. Jekk taraw Franza, pereżempju, Franza is-servizz pubbliku anki bank għalihom jagħti servizz pubbliku, believe it or not, l-Ombudsman jista' jindaħal fejn jidħlu affarijiet bankari, believe it or not, jiġifieri. Issa jien mhux qed immur daqshekk, jien di ħarġet mill-fatt li Malta għamilna żmien kellna ħafna privatization. Mela, jekk servizz jiġi privatizzat, bħal pereżempju ħa nsemmi l-airport. Airport wieħed għandna Malta, kemm hemm ċans li ħajkollna ieħor, jew tnej, jew tlieta. Wieħed biss, aħna gżira żgħira, biex noħorġu minn fuq din il-gżira, irridu apparti bil-vapur, ġifieri tuża tmur l-airport. L-airport oriġinarjament kien tal-gvern. Il-gvern bijaw, fair enough, imma jagħti servizz pubbliku iva. Dak huwa public service. Jekk il-gvern xi darba jiddeċiedi li l-Ene Malta jipprivatizza u niġu niddependu mill-privat għad-dawl tagħna. Essenzjalment dak li tajtu dak li fil-liġi fil-liġi Ewropea public tissejjaħ concession. Bażikament fejn inti għandek fis-sens il-terminu illi ntuża huwa dak illi saċertu punt bħala kontu ħin kien jiġi provdut mill-gvern f'daqqa waħda se jiġi provdut mill-privat l-istess servizz se jiġi provdut mill-pubblik mill-privat. Qed tgħid għalmenu tillimita. An essential public service. But again, x'inhu essential? Jiġri wieħed ovvjament hemmhekk irid ikun aktar possibilment speċifiku. Il-Venice Commission ukoll laqtet fost materji oħrajn lill-Ombudsman. U donnu biex nissodisfaw laċċ tal-Venice Commission, il-Parlament Malti ikkonkluda jew iddeċieda illi biex jiġi maħtur l-Ombudsman inti għandek bżonn id-due terzi. U jekk ma jkunx hemm qbil, allura jibqa' l-incumbent. Dan huwa essenzjalment dak. Mhux mill-Venice Commission. Dak iva ma' dikka ġejja mill-New Zealand model. Però fil-kuntest tal-Venice Commission jiġri għandi. 25 years later. Però moralment għamilniha. Naħseb. Illum il-ġurnata iva ma meta saret dik il-liġi ma qaskel. Però moralment naħseb illi ispirati għalmenu minn din l-idea biex kemm jista' jkun l-eżekuttiv jew il-maġġoranza parlamentari kien jista' jkun tabdika. Ekku, biex ikun hemm qbil, ikun hemm qbil bejn iż-żewġ bejn il-gvern u l-Oppożizzjoni, min ikun l-Ombudsman u ż-żewġ naħat pers li ftehmu tnej bejn min se jkun l-Ombudsman, iż-żewġ naħat ikollhom fiduċja fih. U issa nitkellmu fuq tul terz. Issa, jekk ma jkunx hemm qbil, allura l-liġi qed tgħid li jisma' jibqa' l-istess Ombudsman. Ekku, jew jinħatar wieħed temporanju. Ma din hi soluzzjoni. Tikkonsidra pereżempju li jkun l-Ombudsman, l-incumbent Ombudsman li jiddeċidi hu minn għandu jkun warajh. Ma naħsibx. Tara fattibni?
No, unajdilkom għalfejx huwa importanti peress li huwa uffiċjal tal-Parlament għandu jinħatar mill-Parlament. Jekk l-Ombudsman jaħtar is-suċċessur tiegħu, mbagħad kapaċi l-Parlament jgħidu ma din mhix il-persuna tal-fiduċja tagħna. Mela le, issa biex inkunu wedna kollox fejtlu l-commissioners, commissioner for education, dawk fejn bottleneck bejn il-gvern jinħataru. Imma dawk huma fl-uffiċċju tiegħu. L-Ombudsman huwa l-umbrella fuq il-commissioners jiġu qishom second in command għax dejjem huma suġġett tal-Ombudsman voli jaħdmu b'mod indipendenti. Imma li l-Ombudsman jekk ma jiftehmux il-Parlament jaħtar is-suċċessur tiegħu. Definitely not. Le, it's a good idea, ma wasalna għax inkella jgħidu mhux il-persuna ta' fiduċja tiegħi. Però nistgħu nestendu dal-argument f'ħafna kampijiet oħrajn, jiġifieri jiena naqbel ħafna miegħek. Jiġifieri allura bl-istess mod. Naħseb li anki l-ġudikatura għandha tinħatar mill-Parlament. Iva u le, u mhux il-kumitat ad hoc, però proprju fuq l-istess prinċipju, għaliex jekk jiena tellajt gvern, jiena rrid min jiġġudikani, tajjeb, ikun qiegħed jorbita fil-qafas illi fl-aħħar mill-aħħar huwa dak il-gvern qed iniedi, u dan japplika l-kummissarju tal-Pulizija. Mhux fejt idħol ġudikatur. Però naturalment. No, mek ma biex miegħek għax għalhekk il-ġudikatur jaħtar għall-gvern u jdumu kemm idum il-gvern u mbagħad nibdew ġudikatura. Il-puntu il-Parlament huwa sovran, veru sovran f'kostituzzjoni sovrana. U allura kulma jissuċċedi biex issaltna ta' dritt ir-renja, sa jista' jkollok il-Kummissarju tal-Pulizija li huwa kruċjali, ġudikatura li hija kruċjali. Il-rubber stamp ta' min fl-aħħar mill-aħħar huwa qiegħed jirrappreżenta l-poplu għandu jkun hemm. Il-mument li inti għafdajt il-ħadd ieħor biex tidher iżjed ma nafx trasparenti, ma nafx dan il-ħsibijiet, jiena naħseb li jista' jiġi wkoll segnalat bħala abdikar. Però m'għandniex il-ħin biex niddiskutu dan. Ħaniġu għall-aħħar, ovvjament ħafna ma jaqblux ma dak il-ġiet. Ħaniġu għall-aħħar osservazzjoni. Mela bdejna il-punt kont ċar, dan l-ktieb mhuwiex tentattiv biex l-Ombudsman niznaturawlu il-rwol tiegħu, anzi r-rwol tiegħu inti konfidenti għandu jibqa' dak li hu, dak li jirrakkomanda. Addirittura qed f'punt minnhom illi ma tara xejn straordinarju jekk l-amministrazzjoni ma tieħux dik ir-rakkomandazzjoni. Purché tkun konvinta minn dak li qed tagħmel u tista' Kun moralment, legalment, konvinta minn dak li tagħmel. Ekku. Però fl-aħħar mill-aħħar tibqa' tgħid tisma' din hija l-ktieb, jekk taqra l-ktieb, inti tissolleċita lil dak li jkun għandek tirrikorri, lil dak li jkun ittieħ dak l-impetu biex jekk hemm bżonn nimur għand l-Ombudsman. Għax naturalment dan l-ktieb huwa espożizzjoni ta' fiduċja assoluta fl-istituzzjoni. Ekku. U allura m'hemmx dubju li trid li l-istituzzjoni tibqa'. Iva. Bla dubju ta' xejn. Tieni raġuni waħda. Għaliex complainant għandu jirriskja. Imur għand l-Ombudsman wara att amministrattiv li allegatament huwa null minħabba raġunijiet jistgħu jvarjaw ma l-amministrazzjoni, l-ultravires, deċiżjoni raġonevoli, whatever. Mela jmur għand l-Ombudsman wara d-deċiżjoni l-alloċ jibda jdur u jitlef l-opportunità għaliex imbagħad jgħaddu jiena jgħidu l-artikel 469A għandek 6 xhur. Deċiżjoni tal-Planning Authority għandek xahar. Deċiżjoni tal-Lands Authority għandek 20 days. Mela jgħaddi dan it-terminu u inti għadek tħabbad il-bib tal-Ombudsman. U dak ifisser illi tmur għand l-Ombudsman possibilment tik raġun, però fl-aħħar mill-aħħar tlift id-dritt sagru illi inti tista' tmur quddiem kważi judicial organ jew judicial organ. Ma tarax illi din twaqqa' l-istituzzjoni tinnew tiġibha fix-xejn l-istituzzjoni. Dal punt waħdu ġib din l-istituzzjoni fix-xejn. Skont il-każ, ma tistax tiġġeneralizza hekk, hemm każijiet li m'għandhomx imorru għand l-Ombudsman. Ma jien lest li nirriskja illi nitlef it-terminu li jiena nista' nagħmel appell minn deċiżjoni ta' enti amministrativa, meta naf li fl-aħħar mill-aħħar l-Ombudsman liktar jista' jgħid raġun.
ħanajdlek, skont il-każ semmina l-Planning Authority, jekk inti trid tikkontesta applikazzjoni għaw refusal, ħanajna du refusal, ma tmurx għand l-Ombudsman. Tmur li PRT, ovvja, għas sempliċi raġuni li PRT biss tista' ddawwar lek il-refusal, l-Ombudsman ma jistax. Mel inti trid skont il-każ. Hemm każijiet però. Daqsin jmorru ħafna każijiet konċernanti applikazzjonijiet tal-Planning Authority għand l-Ombudsman. Ija, imma that is their own prerogative. Ikun hemm min ma jiġi mur li PRT, ikun hemm min raġunijiet finanzjarji. Ikun hemm min, pereżempju, imur għand l-Ombudsman jinnaf min avukati, imurru għand l-Ombudsman joqogħdu attent għat-terminu li ma jiskadux, jisperaw li f'dak it-terminu jieħdu rapport minn għand l-Ombudsman u mbagħad jużawh bħala prova. Imma mbagħad jekk jasal biex jiskadi żmien, iwaqfu l-każ u jmorru jitfgħu l-appell u jitfgħu l-appell rikors whatever. U allura min għandu jirrikorri għand l-Ombudsman? Min m'għandux rimedju ieħor? Ħafna drabi li min m'għandux rimedju ieħor, ħafna drabi hemm ċertu każijiet pereżempju jkunu każijiet żgħar. Każijiet kbar ħafna drabi jmorru l-qorti. Imma każijiet żgħar u l-każijiet jistgħu jvarjaw. Jista' jkun tista' tkun deċiżjoni amministrattiva. Imma tant tkun żgħira, pereżempju jien naf applikajt għal sussidju il wherever qed nivvinta ġifieri, applikajt imma ma rċevejtx risposta. Kemm ħajdum dal-każ? Mela l-mur għand l-Ombudsman. Ma kellu terminu tal-appella ma bdejx. Eżatt. Jew inkella ktib titra dawk kienu jiġu llum inqas għax issa il-mentalità nbidlet. Ktib titra ma rċevejtx risposta. Tlabt ir-raġunijiet għalfejn ittieħdet dik id-deċiżjoni ma nirċivix risposta daw affarijiet li rajthom jiena u anki wara tlaqt mill-Ombudsman esperjenzajthom jien. Niktab ittra lid-dipartiment mhux se nsemmu li ma dipartiment. Xej, blank, immur għand l-Ombudsman jikteb u għalmenu nsir naf għalfejn ittieħdet dik id-deċiżjoni. Mbagħad minn hemm inkun nista' niġġudika d-deċiżjoni hix tajba jew le u għandix inkompli nsegwi l-każ jew le. Dr Mifsud, jiena għad kost ħafna nagħmlu dan l-inkontru, ma kinitx term l-intervista kienet diskussjoni, nittamaw li kollna t-tielet monograf m'għandu mhux. Nimmaġina li diġa jgħat f-moħ. Bdejt niktbu koll fuq il-duty of care tal-gvern. Ġifieri qed nmissu issa governmental liability, u tort, privileġġi. Il-problema hija l-ħin minħabba affarijiet oħra ma jkollix ħin. Imma again, hemm għandi kollox moħħi, għandi r-riċerka kollha fil-computer, imma għandi bżonn naħseb xahar xahrejn ma jkellimni ħadd biex niktbu. U mhux ħajkolli xahar xahrin għadu kifini. Las ġurnata ma jkolli. Ma tantx hija possibbli naħseb anki bil-workload illi ġabet dir-realtà. Ma somma. Ir-realtà li qed nixu fiha bħalissa. Dr. Mifsud, grazzi ħafna. Grazzi lilek. Tal-ħin tiegħek. Grazzi lilek.